Mill-420,000 euro f'kuntratti li ħadet il-kumpanija Europa Research and Consultancy Services hemm 20,000 euro li ngħataw b'ordni diretta. Meta fid-dibattitu li sar fuq Xarabank il-Prim Ministru Joseph Muscat żvela dan il-każ, Simon Busuttil prova jagħti xi ftehim li dawn intrebħu b'kompetizzjoni. Qed iħawwad il-Prim Ministru. Ħafna jekk jogħġobkom. Qed iħawwad bejn kompetenza u bejn li tintażel wara kompetizzjoni. Iżda dokumenti li għandna f'idejna jiġdu mod ieħor. Biex nagħtu biż-żewġ eżempji fi frar 2009, il-kumpanija li fiha kien involut Simon Busuttil ħadet ordni diretta ta' 52,000 euro. Xarejn wara, ingħatat ordni diretta oħra li tlaħħaq is-7,200 euro. Europa Research and Consultancy Services hija kumpanija li tagħha Simon Busuttil kien direttur u li l-kap tal-Oppożizzjoni kien ilu involut fiha sa mis-snin 90. Dan flimkien ma' persuni oħra qrib tal-Partit Nazzjonalista. It-total ta' 420,000 euro ingħataw biss minn Ministeru wieħed u dan bell-2008 u l-2013. Responsabbli mill-Ministeru tar-Riżorsi li anke approva l-ordnijiet diretti kien hemm George Pulicino. Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għandu jerfa' responsabilità politika wara li gideb dwar id-direct orders li ngħata mill-Ministeru ta' George Pulicino. Star dan il-Prim Ministru Joseph Muscat il-ħadd fil-għodu waqt attività politika fir-Rabat. Quddiem folla numeruża fir-Rabat il-Prim Ministru Joseph Muscat kellem dwar kif għal Simon Busuttil jekk jieħu kuntratt laburist ikun inkompetenti, iżda jekk jieħdu ikun kompetenti. Iżda fuq kollox Joseph Muscat enfasizza l-fatt li f'Xarabank Busuttil ma qalx il-verità. Illum nista' nikkonferma kif hemm fil-ġurnal kulħadd illi n-numru kbir minn dik il-konsulenza li qed nirreferi għaliha jien dawk l-421,000 euro mhumiex tenders imma direct orders li nataw direttament lil kap tal-Oppożizzjoni u lill-kumpanija tiegħu. U hawnhekk Dr. Busuttil irid jerfa' r-responsabilità għaliex nhar il-ġimgħa gideb quddiem il-poplu Malti u għawċi kollu biex jagħti xturu.